Waqt laqa li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, id-deputat mexxej Laburista Lewis Gregg tkellem ma' rappreżentanti tal-Malta Business Bureau dwar kemm il-komunità imprenditorjali għandha rwol essenzjali għat tkabbir ekonomiku. Waqt l-istess laqa l-President tal-Malta Business Bureau George Vella preżenta numru ta' rakkomandazzjonijiet biex jiffaċilitaw aktar il-miri nazzjonali ħalli jitkattar it-tkabbir ekonomiku u x-xogħol li huma miġbura f'dokument imsejjaħ Delivering the Europe 2020 Strategy in Malta. Vella tkellem ma' Lewis Gregg dwar inizjattivi illi l-Malta Business Bureau jixtieq li jara li jidħlu fis-seħħ. Fosthom l-istudji tal-impatt soċjali qabel tgħaddi leġiżlazzjoni li taffettwa n-negozju. Qed jappellaw għal aktar sensibilità fuq ir-riżors tal-ilma u anki riforma fil-Parlament Malti. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej Laburista Lewis Gregg qal li l-Partit Laburista qed jilqa' dawn il-proposti. Huwa qal li gvern ġdid huwa kommess li jaħdem biex ikun hawn sistema ta' bilanċ ekonomiku, element soċjali flimkien ma' dak ambjentali. F'din il-laqgħa ġew diskussi wkoll inizjattivi li qed jipproponi l-Partit Laburista dwar Child Care Centers, aċċess aqwa għal kapital, tkattir tal-ispirtu imprenditorjali kif ukoll il-proposti tal-Partit Laburista dwar l-enerġija. Fid-diskussjoni bejn iż-żewġ naħat saret referenza għal ħtieġa ta' aktar inċentivi u inizjattivi biex jitkattar ix-xogħol. Preżenti għall-laqgħa tal-4 wara nofsinhar kien hemm il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzot Soppardi flimkien mas-Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Qabela.